Min meta l-banek lokali bdow joffru servizz ta' personal internet banking, ħafna nis inkluż jiena frankajna ħafna ħin u ħafna ġiri. Ma nispjegaw kif taħdem is-sistema s'issa. Mela inti bl-internet key ħatuża l-internet biex tikkreja password għall-app li għandek fuq l-smartphone. Mbagħad inti fl-app kemm iddaħħal il-username, il-memorable answer, il-password li ġa tkun ħloqt u għandek aċċess ovvjament tas-servizzi kollha li għandek fuq il-bank. Issa llum ħammorru pass iktar il-quddiem. Kif nafu t-teknoloġija ta' biometric authentication avvanzat ħafna u qed nużawha ħafna eżempju fil-passaporti l-ġodda. Issa HSBC ħassew li wasal iż-żmien li jammalgamaw di t-teknoloġija ma' t-teknoloġija ta' digital banking. Għal dawk nies li għandhom iPhone 10 jew xi iPhone ta' qablu, issa tista' tuża witcheck jew inkella s-seba' tiegħek biex inti tiftaħ l-app u tevita toqgħod tiddaħħal username, memorable answer jew inkella password. Darba inti tiftaħ l-app, ovvjament għandek aċċess għall-affarijiet kollha li għandek bżonn, eżempju il-bilanċ, tista' tħallas xi kontijiet, tista' tmexxi flus minn account għal ieħor bejn l-accounts tiegħek ukoll, tista' tara l-messaġġi mill-bank jew inkella tara interessi fuq xi accounts jew anki r-rati tal-kambju. Imma probabbli qed tgħidu hija sigura, iva hija sigura ħafna, infatti kumpaniji kbar bħal PayPal ilhom jużaw di sistema u aħna wkoll nużaw is-seba' tagħna għall-passaport tagħna tal-lum. Imma meta tiġi biex titransferixxi xi flus għal terza persuna jew inkella tibgħat xi messaġġ lill-bank biex inti jkollok moħħok iktar mistrieħ, ħajsaqsik għal code mill-internet key. Ovvjament aħna wkoll min-naħa tagħna importanti fuq l-smartphone tagħna ma nżommux ħafna swaba tal-familjari jew inkella ħbieb. Inżommu s-seba' tagħna biss. Issa nistgħu verament ngħidu li l-aċċess għal flusna jinsab f'idejna jew inkella fil-fingerprint tagħna.